Minkejja l-problemi kbar li ġab miegħu il-mudell ekonomiku adottat mill-Labour fl-aħħar 10 snin, l-eks Prim Ministru Joseph Muscat qed jibqa' jgħid li grazzi għal dan il-mudell kulħadd sar sinjur żgħir f'pajjiżna. Apparti li kont Prim Ministru mexej tal-Labour inti ekonomista wkoll. Ġifieri meta kont Prim Ministru bassart dak li se jiġri bil-mudell ekonomiku illi għażiltu? L-ewwel nett il-mudell ekonomiku illi għażilna wassal biex kulħadd sar sinjur żgħir. Okay, u li il-pajis mexa l-qoddim u n-nies intrafaw mill-faqar. Il-fatt jibqa' li bħalissa ħafna familji mhux ilaħqu sal-aħħar tax-xahar bl-ispejjeż dejjem jiżdiedu l-aktar minħabba l-pis enormi tal-għoli tal-ħajja. Apparti minn hekk iż-żgħażagħ Maltin u Għawċin qed jispiċċaw msalbin bil-lows jew b'kirja għolja bil-koppji joħorġu tnejn jaħdmu u t-tfal jitħallew man-nanniet. Dan fil-waqt li s-sistema tas-saħħa mhux tlaħħaq u traffiku spiċċa jwassal għal staġnar ma' kullimkien. Pajjiż fgat bit-turisti jisħu li ma jridux jerġgħu iżuruna. Mudell ekonomiku li wassal biex fost il-familji Maltin u Għawċin aktar minn 16% minnhom jinsabu f'riskju ta' faqar. B'terz tal-Maltin din is-sena iddeċidew li ma jmorrux vaganza. Iżda l-Ministri tal-Gvern fosthom Mirjam Dalli qed jibqgħu jinjuraw dawn ir-realtajiet. Bil-Ministru tad-Dawl u l-Iskart bħal donna li qed taqbel ma' dak li stqar Joseph Muscat ftit tal-jemilu. Taqbel ma' Joseph Muscat li kulħadd sar sinjur żgħir? Naħseb li f'dan il-pajjiż meta nara wkoll dak li qed jiġri internazzjonalment, għandna gvern li minkejja kull sfida qed jieħu d-deċiżjonijiet li jara kif jgħin kemm jista' jkun il-poplu. Il-verità hi li pajjiżna mhux qed jiflaħ għal aktar pis qawwi ta' żieda sproporzjonata fil-popolazzjoni fl-aħħar 10 snin. Dan riżultat tal-istrateġija ekonomika applikata mill-Gvern tal-Labour, mudell li nibet taħt it-tmexxija ta' Joseph Muscat.